42 kunsill lokali minn 6 reġjuni se jorganizzaw attivitajiet varji għal żmien il-Karnival wara li kisbu fondi mid-diviżjoni tal-Gvern lokali. Bejnietom il-kunsilli lokali kisbu iktar minn 200,000 euro. L-attivitajiet varjaw minn sfilati u ikel tradizzjonali tal-Karnival fost oħrajn. Dal-fondi uħud mill-kunsilli lokali se jorganizzaw il-Karnival għall-ewwel darba fil-lokalità tagħhom. Li aħna se nibbifikaw l-ewwel darba fil-lokalità Gżira biex nimxu dal proġett ta' Karnival. Nispera li jkun utli għan-nies u jkunna ħafna nies li jirrikorru għal din l-okkażjoni. Tis-sena niftu l-Karnival il-ġimgħa filgħodu bit-tfal tal-iskejjel ta' Ħaltarxin. Sfilata tal-Karnival bil-Karit mat-toroq ta' Ħaltarxin, mużika, kantu briju biex inqajmu l-entużjażmu fir-raħal bit-toress ta' Ħaltarxin. Fit-tnedija tal-iskema għal finanzjament tal-Karnival 2025 il-Ministru għall-Wirt Nazzjonali Ewwin Bonnici qal li b'dan il-fondi il-Gvern qed jagħti iktar riżorsi lill kunsilli lokali sabiex jorganizzaw attivitajiet ta' kwalità għolja. Sejjaħ dan l-investiment bħala pass ieħor biex il-kultura Maltija tkompli tissedda. Is-Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali Elisin Zerafa Ċivelli qalet li b'dawn l-attivitajiet il-Karnival se jinfirex madwar il-pajjiż kollu sabiex kulħadd ikollu l-opportunità li jgawdi l-Karnival.